Angela Aġus, persuna nieqsa mis-smieħ li taħdem favur persuni oħrajn b'diżabilità, hija r-rebbieħa tal-Premju Soċjetà Ġusta. Waqt is-serata li fiha kienu ċċelebrati l-kisbiet ta' individwi u organizzazzjonijiet li appoġġjaw kultura ta' iżjed drittijiet tal persuni b'diżabilità, il-President ta' Malta George Vella appella biex il-persuni kollha b'diżabilità jsiru verament membri ndaqs tas-soċjetà. George Vella tkellem dwar il-bżonn li verament naslu biex nilħqu lan li l-persuni b'diżabilità jsiru membri ndaqs tas-soċjetà bla ebda distinzjoni tkun xi tkun id-diżabilità tagħhom. Il-President appella biex l-istrutturi politiċi u demokratiċi joħolqu l-ispazju kollu meħtieġ sabiex il-persuni b'diżabilità jilħqu l-potenzjal professjonali u ċiviku tagħhom u qal li permezz ta' talenti uniċi u l-valuri miżjud li jġibu magħhom nies b'abiltajiet differenti fuq il-post tax-xogħol u f'attivitajiet oħrajn, il-pajjiż ikompli jiżżewwaq b'ħiliet u professjonisti varji. Waqt id-diskors tiegħu, il-President irringrazzja l-professjonisti u l-ħaddiema kollha li jaħdmu fl-Aġenzija Support u li flimkien mal-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità qed ikomplu jistinkaw biex il-persuni b'diżabilità jingħataw id-dinjità u jkunu ċittadini ugwali u parteċipi fid-deċiżjonijiet tal-pajjiż. Meta taħarsa lura lejn is-sena 2020, George Vella semma kif f'dawn l-aħħar xhur il-persuni b'diżabilità u rabathom kienu qed jgħaddu minn sfidi akbar mill-bqija tal-popolazzjoni u saħaq l-kooperazzjoni bejn l-entitajiet governattivi u professjonisti oħra hija strumentali dejjem iżda fi żminijiet bħal dawn għandha importanza aktar ċentrali biex verament ikollna soċjetà inklusiva u aktar ġusta.